Mill-Gvern, il-Partit Laburista qed ikompli joħloq bidla pożittiva f'ħajjet in-nies, dan kontrast mal-Partit Nazzjonalista, populist fl-oppożizzjoni li ma joffri ebda soluzzjonijiet. Iddikjara dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela quddiem folla sabiħa ta' nies li nġabret tal-attività politika oħra tal-ħadd filgħodu u li din il-ġimgħa saret fiċ-ċentru ċiviku tal-Mosta. F'diskors ċar Robert Abela spjega kif huwa l-obbligu ta' dan il-Gvern li jara li l-azzjonijiet li jittieħdu dejjem iħarsu il-ġid komuni. Xogħli għalhekk illum huwa illi nikseb suċċessi ġodda għalikom u għal uliedkom. U fejn is-suċċess imbagħad iġib miegħu sfidi ġodda u dejjem se jġibhom dal-isfidi ġodda. Xogħolna se jkun illi nitħattu magħkom, nidentifikaw il-problemi u l-isfidi ġodda u għalihom dejjem nirreaġixxu billi noffru s-soluzzjonijiet. Dak infisser meta ngħid li dan huwa gvern tan-nies. Il-Prim Ministru nnota kif filwaqt li għandek gvern iffukat imexxi il-pajjiż il-qudiem. Minnaħa l-oħra hemm oppożizzjoni nazzjonalista medija fil-populiżmu. Huwa biss meta tkun moviment pożittiv illi inti timxi l-qudiem, huwa biss meta tkun moviment li jaqgħad li twassal għal progress, mhux meta tkun dejjem tiġġieled u moħħok biex tifret, u huwa biss meta tkun moviment ta' soluzzjonijiet li tista' inti taħdem biex ittejjeb lil pajjiżek, mhux meta tkun ħsiebek biss biex tħabbar u tkabbar il-problemi. Għalhekk aktar ma jkun hemm firda, aktar ma jkun hemm negattività u aktar ma jkun hemm partiġaniżmu min-naħa tal-oppożizzjoni, aktar tikber il-ħtieġa li aħna nkunu gvern tan-nies u man-nies. Il-Prim Ministru semma numru ta' riformi kruċjali li wettaq jew se jwettaq dan il-Gvern u li anke fuqhom l-oppożizzjoni bħal dejjem qed tkun populista. Fost l-oħrajn tkellem dwar l-ħtieġa tal-bidliet anke jekk uħud minnhom ikunu ibsin. Semma kif din il-ġimgħa fil-Parlament ġew diskussi bidliet li se jagħtu s-saħħa lill-awtorità tad-djar biex tkun aktar ibsa quddiem abbużi anke permezz ta' infurzar. L-awtorità tad-djar issa se jkollha dik l-għodda biex tiżgura li meta xi ħadd jiġi u jirreġistra kuntratt tal-kera, tiżgura illi ma jkunx hemm iżjed persuni minn dak illi skont il-liġi jistgħu jiddaħħlu f'dak l-appartament. Mela jekk se tkun qed tikser dak ir-regolament, il-kuntratt ta' kera tiegħek ma jiġix reġistrat u l-kirja ma tkunx tot u tkun waħda illegali. Dwar is-settur turistiku l-Prim Ministru tenna li l-Gvern irid iżid il-kwalità f'dan is-settur u għalhekk mix-xahar id-dieħel se tiġi introdotta l-Skills Card. Meta tkellem dwar il-qasam tax-xogħol fil-waqt li nnota li pajjiżna kiseb rekord ieħor tal-inqas rati ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. Dr. Abela tenna kif l-ammont ta' Maltin jaħdmu bħala managers jew f'karrieri professjonali llum huwa kważi 100,000. Dan ifisser li minn 10 impjiegi ġodda li ħadu l-Maltin fl-aħħar 10 snin. 8 kienu f'karrieri professjonali. Robert Abela temm messaġġ ċar kif dan se jibqa' gvern li jġib l-ewwel l-interess tan-nies. Ejjew ħalli ninaqdu flimkien biex niksbu suċċessi ġodda, ejja naħdmu flimkien biex dal-moviment jibqa' dejjem wieħed maqut. Ejja naħdmu flimkien biex dal-moviment jibqa' wieħed rebbieħ, dan mhux żmien li nibqgħu ċassi, dan huwa żmien li nsettqu s-saħħa tagħna għax bekk biss insaħħu Malta tagħna. Grazzi minn qalbi.